propju l-lum ġewwa Razzett tal-Bagħal il-qajna b'unur il-qajna lil-Joseph Calleja. Wara interess fil-proġett li għandna ta' reintroduzzjoni tal-barbaġan u propju ġejna nfehmuh il-proċess u x'qed natwaw ukoll bħala proġetti ta' konservazzjoni oħrajn fir-Razzett tal-Bagħal. Tantu hekk li l-fażi li jmiss li l-barbaġan mhux biss ħanluh jiġi introdott f'postijiet rurali ma kif konna ħabbarna aktar kmieni ħam morru wkoll għal postijiet semi-urbani. U propju Joseph Calleja ħajkun qed jgħinna biex nimplementaw dal-proġett fix-xhur li ġejjin kif ukoll illum nistgħu nikkonfermaw li reintroduzzjoni mill-ġdid tal-barbaġan kienet waħda ta' suċċess għal dawn l-aħħar ġimgħat għajna. Nimmonitorjaw l-atteġġjament tal-friħ tal-barbaġan li għandna propju fil-Buskett u nistgħu ngħidu li dak li kien pjanat irnexxa b'suċċess. Mallum qiegħed hawnhekk il-Buskett mal-aqda tal-kaċċa FKNK mal-Massur Lukas Mikallef li urewni x'qed jagħmlu bil-barbaġan bil-Barn Owl. Huwa proġett interessantissimu, huwa proġett li tara xi ħaġa speċi li kienet endemika. Tiġi reintrodotta fl-ambjent Malti hija xi ħaġa verament spettakolari ġejt hawnhekk u qattajt ftizzijat nara x'qed jagħmlu anke fuq affarijiet oħra. U dan huwa proġetti li Malta għandhom assolutament illi jirrikjedu u wkoll għandhom son u ħaqhom il-support kollu tal-diversi organizzazzjonijiet illi jieħdu ħsieb dawn l-affarijiet. Verament illum ġejt hawnhekk u kont verament stupit bil-ġid li jgħu. Bl-interess, bl-imħabba u bil-passjoni biex nerġgħu naraw fin-natura tagħna fl-ambjent tagħna speċi endemika ġifieri speċi li kienet hawn u kienet spiċċat il-barbaġan jew inkella il-barnaw.